Li tagħmel simulazzjoni tfisser li toħloq xenarju artifiċjali daqs li kieku kienet il-ħajja reali. Investiment ta' 450,000 euro f'ċentru ġdid fl-Isptar Mater Dei qed jippermetti li jsir taħriġ fost tobba u infermiera f'kull livell tal-karriera u l-istudju tagħhom. The heart rate is a bit slow. Okay. All right, so at this point I would start CPR. So 1 and chest compressions, please. 1, 2. How is his breathing? There are no respiratory efforts at present. So we start the 5 initial breaths. Dr. Raymond Gallia, l-kap ta' dan iċ-ċentru ta' simulazzjoni, enfasizza kemm it-taħriġ jaħdem favur il-pazjent. Konna nippruvaw billi naraw ħaddieħor x'qed jagħmel fuq il-pazjent u mbagħad nippruvaw fuq il-pazjenti aħna. Illum dik mhix aċċettabbli. U hekk għandna manikini, għandna software, għandna hardware li jimmimikja, ġifieri qisu jagħmel l-ambjent kif inhu fir-realtà, kemm jista' jkun virtwali. Min kamra tal-kontroll persuni speċjalizzati jikkontrollaw żewġ manekini partikolari. Jistgħu pereżempju jġelluhom ikollhom attakk tal-qalb. Xogħol min ikun qed jitħarreġ imbagħad huwa li jġib is-sitwazzjoni lura għan-normal. Il-manekkini jistgħu jiġu kontrollati minn kull aspett minn il-sienhom sa għajnejhom u l-intestini. Nies bħal Cynthia Dimek ilhom infermiera għal numru ta' snin, iżda sabet li t-taħriġ ma jgħinix biss fil-ħajja tagħha bħala professjonista. Jikkaverja aktar scenarios milli forsi tiltaqa' magħhom li minti tista' tiltaqa' magħhom kemm fuq il-post tax-xogħol u kemm fil-ħajja għaw barra ġifiri fitri u fil-ħajja normali tiegħek. Staqsina lil Dr. Ryan Farrugia, pedjatra li kien qed iħarreġ dwar każijiet ta' trauma fost it-tfal, jekk min ikun tabib jew infermier diġà isibix diffiċli biex jerġa' jitgħallem mill-ġdid. Stqar li għall-kuntrarju dawn ikollhom bżonn jaġġornaw irwieħhom. Ħafna drabi ikunu linji gwida li jinbidlu matul iż-żminijiet u xogħolna huwa li nżommu l-istaff tal-isptar up to date ma dawn l-updates li jiġru. Is-Segretarju Parlamentari Chris Fern li żar iċ-ċentru stqar li għandu potenzjal li jsir sors li jiġġenera qlieħ. B'investiment iktar nkunu nistgħu anke nagħmlu courses għat-tobba barranin u jkun wieħed mill-sources ta' revenue anke servizz tas-saħħa tagħna. Fiċ-ċentru se jkunu qed jitħarġu mal-460 student li jew ikunu gradwaw u qed jispeċjalizzaw inkella jkunu għadhom se jiggradwaw.